Maħtuf u meħlus f'temp ta' ftit siegħat. Il-Prim Ministru Libjan Ali Zeidan inħataf minn aktar minn 100 raġel armat waqt li kien fil-lukanda Korintja fi Tripli. U nżamm għal ftit siegħat minn membri militari magħrufin bħala Libyan Revolutionaries Operations Room, jew aħjar l-aħħar. Dawn qed jinsistu li kellhom ordnijiet mill-Prosekutur Ġenerali biex jarrestaw lil Zeidan. Madana kollu l-Ministeru għal-Ġustizzja ċaħat dawn l-allegazzjonijiet. Ritratti li f'ħakkatajn daru d-dinja permezz tal-internet u rew li Zeidan imdawwar minn bosta rġiel ma ntużat ebda violenza. L-aħħar huwa wieħed mill-gruppi armati semi-uffiċjali li bħalissa jikkontrollaw il-Libja fin-nuqqas ta' pulizija u armata normali. U ma jżommu l-ordni billi jwettqu tfittxija u jarrestaw lil daw kollha akkużati b'miżappropriazzjoni finanzjarja jew li jinstabu li kellhom rabtiet mal-eks mexxej Libjan Muammar Gaddafi. Fil-passat il-grupp kien rikonoxxut mill-Speaker tal-Parlament Libjan u għalhekk qed tiżdied il-pressjoni fuq il-Gvern Libjan biex jiġħad jew jikkonferma kwalunkwe involviment fil-ħtif jew l-arrest ta' Zeidan. Aġenziji tal-aħbarijiet Libjani qed jirrapportaw li l-eks grupp ta' ribelli Brigade for the Fight Against Crime kien involut ukoll fil-ħtif tal-Prim Ministru Ali Zeidan. Barra minn hekk is-sit elettroniku tal-Prim Ministru Zeidan qed jgħid li l-entità oħra bl-isem ta' Anti-Crime Unit li huwa affiljat mal-Ministeru għall-Intern kien responsabbli għal-ħtif. Il-militar kien wieħed mill-bosta gruppi li kien urtat minn tfittxija li saret minn forzi Amerikani fil-Libja nhar is-Sibt li għadda li matula ġie arrestat Anas al-Libi fuq suspett li jagħmel parti mill-grupp terroristiku Al-Qaida. Huwa maħsub li l-Libi huwa wieħed mill-imħuħ wara attakki fuq l-ambaxxati Amerikani fil-Kenja u t-Tanzania 15-il sena ilu li ħallew aktar minn 220 persuna mejta. Ħafna Libjani qisu l-intervent Amerikanu l-arrest ta' Libi fi Tripli bħala intħil fuq is-sovranità tagħhom. Mhux magħruf jekk il-Gvern Libjan kien xjaf bl-operazzjoni Amerikana li waslet għall-arrest ta' Libi. Wara l-inħeles, il-Prim Ministru Ali Zeidan twassal fl-uffiċċju tiegħu fi Tripli fost preżenza qawwija ta' uffiċjali ta' sigurtà. Fl-laqgħa tal-Kabinet li ġiet imxandra fuq it-Televiżjoni tal-Istat stqar li jinsab sigur u li jekk dan kien sinjal biex huwa jirriżenja m'għandu ebda intenzjoni jagħmel dan. Żied li jittama li l-kwistjoni tiġi trattata bi ħsieb, bot mit-tensjoni, filwaqt li stqar li l-Gvern għandu ħafna xi jiddiskuti. Mhux magħruf jekk il-militar ħelis lill Prim Ministru b'mod volontarju jew jekk kienx hemm l-intervent tal-forzi tas-sigurtà. F'konferenza tal-aħbarijiet ftit qabel tħabbar il-ħelsien ta' Zeidan, il-Gvern Libjan ħareġ jikkundanna l-att kriminali u sostna li ma kienx se jċedi għat-theddid. Intant il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat stqar li l-iżviluppi li seħħew fil-Libja fl-aħħar sigħat anqlu tħassib serju għall-Gvern, tant li kien hemm ukoll kuntatti mal-awtoritajiet Libjani. Tenna li Malta tibqa' qrib il-poplu Libjan u appella l-istabilità u r-raġuni. Li huwa żgur huwa l-pożizzjoni ta' Malta tibqa' waħda li nkunu qrib il-poplu Libjan, nappellaw għall-istabilità u r-raġevolezza. U għalhekk naħseb dan il-mument wieħed irid joqgħod kawt ħafna fil-kummenti fuq lat personali ħasseb ħafna għal ħabib tiegħi il-Prim Ministru Zeidan. Imma mexxin ukoll b'kuntatti mal-awtoritajiet Libjani f'dawn is-sigħat ta' dalgħodu u anke fil-jiem illi għaddew ukoll. Ta' min jgħid li aktar kmieni din il-ġimgħa l-Prim Ministru Libjan appella l-għajnuna tal-pajjiżi fil-punent sabiex tiġi kontrollata l-influenza tal-militar fil-pajjiż. F'intervista mal-Aġenzija BBC, Zeidan stqar li pajjiżu qed jintuża bħala bażi għat-traffikar tal-armi.